Illum aħna f'din il-qudiesa qegħdin nitolbu mod partikolari għal ġurnalisti li qegħdin f'post partikolari f'Gaza. U għaliex? Għaliex hemmhekk inqatlu numru kbir ta' ġurnalisti tal-minn 200. Inqatlu mill-Armata Iżraeljana. U dawn kienu hemmhekk biex jirrapportaw x'qed jiġri, biex juru il-verità tas-sitwazzjoni. Aħna llum qegħdin b'solidarjetà ma' dawk kollha li kienu vittmi, imma wkoll qed issir din anki inizjattiva internazzjonali fost il-ġurnalisti minn tant pajjiżi biex isir l-appell ħalli l-ġurnalisti jitħallew jaqdu il-xogħol tagħhom, ir-responsabbiltà li għandhom. Hu pereżempju il-ġrajja hekk kera terribbli tas-7 Ottubru, dak li għamlu l-Ħamas, mhux permezz tal-ġurnalisti li sirna nafu l-istess dak li qed jiġri Gaza, fejn li qed isir mhuwiex biss biex wieħed isib il-dawk li huma terroristi, imma hemm propju qed isir erda ta' poplu, ta' tant nies, ta' tant tfal li qegħdin hemmhekk jinqatlu, ta' nies li qegħdin imutu anki bil-ġuħ, ta' nies li jridu jitilqu mill-pajjiż tagħhom bil-fors. U x-xogħol ta' ġurnalisti u propju li juruna din ir-realtà, il-verità tas-sitwazzjoni. Għalhekk hija kera ħafna li inti anke toqtol lil min qed juri l-verità u trid telimina wkoll lil min qed jurik ir-realtà. Nitolbu l-Mulej illum li aħna jkollna dejjem f'qalbna din ix-xewqa illi naraw tassew u nimxu mal-verità u din ir-rieda illi inwasslu il-verità. Ispirati minn din il-kelma tiegħu fejn Ġesu għax qal il-verità spiċċaw wkoll riedu joqtluh. Nitolbu l-Mulej biex ikollna l-grazza li bħalu aħna nibqgħu dejjem b'determinazzjoni, b'kuraġġ nagħmlu dak li aħna responsabbli tiegħu naqdu d-dmirijiet tagħna f'fedeltà.